Ġimgħat ta' osservazzjoni u investigazzjoni mill-pulizija waslu sabiex fis-sigħat li għaddew tkisser grupp ta' kriminalità organizzata li kien qiegħed jopera minn Malta fl-importazzjoni u traffikar ta' droga. Il-grupp kien iffurmat minn 5 persuni li tlieta filgħodu tresqu l-qorti. Nikola Vujakovic ta' 36 sena mis-Serbja li jaħdem bħala xofier joqgħod ħażabbar. Salvatore Rogazzjoni ta' 37 sena minn Sqallija li jaħdem għal rasu u jgħix witlajn. Aleksander Vujakovic ta' 34 sena mill-Kroazja li jaħdem bħala xofier u residenti witlajn. Sara Larenj ta' 22 sena mis-Serbja li qalet taħdem bħala fattiga u toqgħod ħażabbar. U Goran Davkovski ta' 54 sena mill-Maċedonja li ntqal m'għandux indirizz f'Malta. Il-pulizija spjegaw fil-qorti li wara sorveljanza mill-qrib u għal-ħinijiet twal tal-movimenti ta' dawn il-persuni f'residenzi, djar u stabbilimenti, bl-informazzjoni li ġabru nhar il-ħadd iċċirkondaw vettura f'Ħażabbar u fiha nstabu 7 kg kokaina. It-tfittxiet issuktaw f'residenza f'Ħażabbar u f'żewġ residenzi f'Witlajn fejn hawnhekk instabet aktar kokaina. Qrib is-7 kg ħaxixa tal-kannabis, armi tan-nar, munizzjon, tamir relatat ma' traffikar ta' droga bħal miżien, magna li tot il-flus u ammont sostanzjali ta' flus kontanti. Aktar minn 3,000 euro fuq Nikola Vujakovic u mal-14,000 euro fil-karozza li kien qed juża. Instabu wkoll dokumenti falsifikati fost oġġetti oħra. Fil-qorti l-akkużati kollha ċaħdu l-akkużi li faċċjaw fosthom dwar importazzjoni, possess u traffikar ta' droga, il-possess ta' armi tan-nar u munizzjon mingħajr liċenzja tal-pulizija, ħasil ta' flus u falsifikar ta' dokumenti. Ħadd minnhom ma talab għal-ħelsien mill-arrest u fit-tmiem is-seduta ttieħdu dritt għal faċilità korrettiva ta' Kordin. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Santlija laqgħet it-talba tal-prosekuzzjoni sabiex jiġu friżati l-asti tal-akkużati.